Id-daħla tat-Teatru Rjal sa tmiem Diċembru qed tieħu dera differenti hekk kif l-għaqda ħbieb tal-Presepji qed ittella l-31 edizzjoni tal-Wirja tal-Presepji. Din is-sena l-Wirja qed tibdel il-post tagħha wara li għall-aħħar 30 sena saret taħt il-Knisja ta' San Franġisk hekk kif bħalissa għaddej xogħol strutturali fil-post. Varjetà enormi ta' presepji, materjal, kwalità, forum, eccetera. U naturalment jaraw anke dawk li huma magħmulin ċertu sena. Hawnhekk din is-sena billi l-post huwa kemm xejn iżgħar minn fejn konna nkunu qabel, kellna nitilqu minn hemmhekk imħabba xogħol ta' kostruzzjoni li qed isir. Kellna nillimitaw in-numru, allura flok morna l-kwantità, morna l-kwalità. Sadattant bdiet il-ħidma ta' preparazzjoni hekk kif Novembru tas-sena d-dieħla f'pajjiżna sessira l-ewwel darba l-Konvenzjoni Ewropea tal-Presipisti. Kif jispjega Charles Vella, l-għaqda qed tistenna tendenza ta' bejn 150 u 200 persuna. Nittamaw li apparti milli l-għaqda tagħna tieħu spinta l-qudiem speċi b'organizzazzjoni kemm it-turiżmu Malti li tinħoloq dik in-niċċa kemm żgħira, però jiżdied anke l-turiżmu Malti fi żmien il-miliet. Tajjeb, u anke it-tradizzjoni Maltija tieħu spinta l-qudiem għaliex il-Maltin stess jirrealizzaw li jismu wara kollox. Di mhix xi ħaġa tagħna l-Maltin biss, ma hija mad-dinja kollha kull fejn titla' x-xemx hemm il-presepju. Il-Wirja tibqa' għaddejja sa 28 ta' Diċembru u tiftaħ kuljum ħlief fil-miliet u l-għada tiegħu mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar u mill-4 ta' wara nofsinhar sa 7 ta' filgħaxija.